F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej sit il-ħajja, nirringrazzjawk għad-don tal-isport, għal dawk jifaħru lill-Alla permezz tat-taħriġ ta' ġisimhom, għal dawk il-ħbiberiji li jinħolqu fil-ground u għal-ferħ li wieħed iħoss meta jilgħab bħala tim. Inti tallimna li fil-ħajja bħal waqt il-logħb ħadd ma jkampa waħdu. Għandna bżonn lill-oħrajn biex naslu, biex nitalmu xi ġifieri rispett, biex nerbu r-limiti tagħna u biex niċċelebraw flimkien ir-rebħ li niksbu. Nitolbuk sabiex l-isport ikun dejjem skola ta' fratellanza, mhux ta' rivalità, spazju ta' laqgħat, mhux ta' esklużjoni, triq ta' paċi, mhux ta' vjolenza. Jalla dawk li jieħdu sehem li jitħarġu jew li jissapportjaw jiskopru fl-isport lingwa universali li taqqad kulturi flimkien, toħloq għaqda bejn il-persuni u tiżra rispett, solidarjetà u tkabbir personali. Mulej Ġesu, jalla kull sport isir parabola tal-ħajja mejxa miegħek, billi naħdmu bil-ferħ u bil-isforz, billi ngħixu b'umiltà fil-falliment u bi gratitudni fir-rebħ li inti toffri fil-qawmien tiegħek. Jalla l-Ispirtu tiegħek qatt ma jonqos fina, billi jagħmilna tim wieħed maqudin miegħek biex nibnu komunjoni u fraternità fl-istorja. Amen.